Aziza Ommi, Jien ninsab tajjeb. U nittama li inti, ħuti u familti tinsabu tajbin ukoll. Tinsabu tajbin ukoll. Nitlob il-barka tiegħek. Fil-waqt illi nirrakkontalek is-saram kbir li għaddejt minnu u d-destin kiefer li sibt ruħi fih. Din il-littra li nsibu fl-arkivju notarili tal-Belt. Littra li kiteb Pietro Stellini, kursar professjonali lill-ommu, għax kien spiċċa fl-inkwiet. Kien spiċċa skjaf fit-Tunezija. Din littra hija parti mill-istorja marittima ta' Malta li hija rikka ħafna. U l-ġrajiet marbuta mal-korsara huma biss element wieħed ta' tradizzjoni marittima ta' dawn il-gżejjer. Il-ħajja ta' korsar kienet ħajja ta' xogħol jibes, periklu, inkwiet u saram. Iżda kienet toffri prospetti ta' karriera tajba, bidħul tajjeb. Dawn kienu pirati bil-liċenzja tal-Gran Mastru u saħansitra kienu jagħtu parti minn dak li jaqbdu lill-ordni. Pietro Stellini, li tiegħu din litra, jirrakkonta l-avventuri tiegħu fit-tri li kiteb lil niesu f'Malta. Wara li tlaqna minn Malta, baħarna l-5 ijiem. Fir-raba' jum rajna ġerba. L-għada komplejna bir-rotta lejn Sfax. Minkejja mal-tembata kbira rnexxielna nsalvaw. Tlabna u mhux ftit. Tlabna l-Madonna. U din saħansitra deret lill-Kaptan Michele li b'savelu. Biex ma ntawwalx wara li rmajna bosta ħwejjeġ il-baħar. Ġejna mill-quta minn sensiela ta' mewġ kbir. Tlifna l-opra. U jien qattajt 5 sigħat fil-baħar. Kont bdejt naqta' qalbi. Imma bil-grazzja tal-Madonna, mewġa kbira, tefatni fuq l-art u salvajt. Salvaw 7 biss. Issa. Ninsab fid-dar tal-Paxa. U minkejja l-iskjaf, aħjar mill-li mejjet. Ħal sħabi. Le, rrid nara Senani. Ma jistax ikun ħanħen. Le, dak ibni. U rrid najnu jiġi lura żgur. Madonna ħanina li qiegħda fis-sema. Għajni naqraf x'għandi nagħmel. Qabel ma nqabad skjaf Pietro Stellini bħala kursar kien għamel li ħsew. Speċjalment meta kien logotenent fuq il-galera tal-Kapitan Benedetto Valentini. Dan kien ifisser li Pietro kien jistenna beni u ġid sew minn Valentini. Ma kien ifisser ukoll inkwiet bejn tal-familja. Signora Stellini, skużani ħallejtek tistenna daqshekk imma rrid nara dan id-dokument malajr. Issa, għajdli, Signora Stellini. Sol Manif, se nkun sinċira miegħek. Vincenza ġiet kelmek diġà għax qed taħseb li Pietru ġralu xi ħaġa. Il-familja tal-mara ta' ibni imillar. Dawk qed jaraw illi jekk ġralu xi ħaġa jieħdu kollox huma. U jien bħala ommu irrid il-beni li għandu jieħu mill-ħavjaġġ li jagħmel mal-Kaptan Benedetto Valentini nieħu ħsiebhom jien. Dik kienet priża kbira. U l-leħ kien kbir ukoll. U hija kollha ta' ibni u ta' ħadd iktar. Forsi nkun nista' ngħinu wkoll. Signora Stellini, din mhix se tkun sa ħaġa faċli. L-iktar minħabba l-fatt li Vincenza hija mart ibnek u ommu liedu u għalhekk skont il-liġi werrieta naturali tal-beni ta' ibnek Pietro. Jien naf, inti tixtieq il-ġid, imma din mhix xi ħaġa faċli. Sur Manif,
Vincenza trid il-beni u l-flus għalija u għall-familja tagħha. Naf fiċ-ċert li l-istess tfal tiegħu mhux se jraw xejn minn dawk il-beni. Vincenza qatt ma ħabbitu lill-ibni, ħaditu biss għall-flusu għax kien taf li bħala kursar kien jaqilħa tajjeb. Iż-żewġitu biss għall-flus. Mbagħad xtaqidlu d-deni bħalma xtaqulu wkoll Ħuta u l-familja tagħha. L-aktar Carmena. Dik il-ħaddra b'xajtna. Vincenza, Vincenza, se natik aħbar. naf li sentik l-aħbar li dejjem xtaqt. Iva, naf Marti Vincenza x'dejjem xtaqt li. Id-deni. Li jaqbduni bħala skjafi jew li nereq. Dejjem tlabt li tmissni din ix-xorti. U issa se nikkonsla lilek, lil ħutek u lil ħbibek. Billi ngħidlek illi x-xewqa kbira tiegħek inqatet. Kont se nereq. U Alla salvani. Int xtaqt li nsir skjaf. U hekk sirt. Fl-aħħar, ix-xewqa tiegħi seħħet kemm jien kuntenta. Fl-aħħar ħlist minnu. X'intew dawnu titkellem waħdek oħt, mela maħniex dalodu. Waslet ittra minn Ant Pietru. Xi jrid issa, mela għadu ħaj. Ħaj għadu, imma nqabad skjaf. Fl-aħħar, tajt ċewti kemm inni nidajlu. Taf li hekk qal fil-fatt, hekk semma f'dil ittra. Xi pretenda li nagħmlu nikfuh jew daqs kemm hu galantom. Bad xi ħaġa mal-ittra. Le, ma baċċej. Għalli maratu saħan sitranka beda jobżoq id-dem u nefaq flusu kollha fil-mediċini. Sa jinsab aħjar. Iva. Dik il-ħasra, imma kif dejjem jiskappala l-mewt, jam xajtallu. Taf li kultant naqbad nitħassru jien. Ekk għamel, daqs kemm ħaħsibkom li kullu lidu. Iktar kien f'moħħu dik il-kiesħa ta' Margherita, dem jitlajja fit-triq tagħha sakemm toħroġ biex joqgħod ikellima miskin. Isma' minni, ħuħsib is-sem tiegħu tal-qlieħ tal-aħħar vjaġġ mal-Kaptan Valentini. Forsi fl-aħħar bil-flus immorru mawra sa sqallija. Imma Karm, u għadu ma semma xejn mill-flus li għandu jieħu mill-Kaptan Valentini u minn kliemu qed inħoss li dawk il-flus irid jużhom biex jinħeles u jiġi lura. Mela aktar ħaffef m'hemmx ħin taħli, erġa' mursib il dak in-nutar. Jien smajt li jommu dik l-iskamplu diġà marret tkellem il-manifk. Isma' minni, għamel wiċċ ta' waħda mdejqa nkwetata l-ulida u mur kelmu. Jekk hemm bżonn, niġi miegħek jien. Tuħux fastidju, Karm, ma ħjar ma tiġi xejn għax iktar se nħasbu ħażin in-nutar. Tajjeb, mela ħaffef, taħlix żmien, hu li għandek tieħu u ftakar li mnalla konna aħna li ħadna ħsiebkom u jekk hemm bżonn noqogħdu bil-ġuħ aħna milli naraw il dawk l-anġli ta' tfal nieqsa msiken, qed tifhem oħt. Għalhekk, ma. Nitolbok tberikni. U għati aħbari lill-familja, lill-ħbieb u lill-Sinjora Margherita. Nittama li nerġa' nkun magħkom kemm jista' jkun malajr. Forsi. Ninsab fid-dar tal-Paxa bħala skjaf. Imma ħjar hekk milli fqih il-baħar. Dak ifisser li Pietro Stellini kienet jittama li xi ħadd jgħinu billi jħallas biex jinħeles. Ma fehmitu sew. Il-mara tiegħu, Vincenza, kellha ħsibijiet oħra. Sur Notar, li hemm bżonn huwa li dawk il-beni tal-aħħar vjaġġ ta' Pietru tiegħi mal-Kaptan Valentini nużhom jien biex uliedi jitrabbew tajjeb u ma jħossux in-nuqqas ta' missierhom. Iva qed nitkellem sew Sur Notar. Sinjura, żewġek għadu ħaj. U għalhekk dan mhuwiex każ ta' wirt. U barra minn hekk hemm is-Sinjura Rosa. Rosa? Trid kollox xi? Imma dibli ma dritt. Da mhux sew, din inġustizzja ngħidilha jien. U ħanajdlek, ħanibqa' niġġildilha sal-aħħar jekk hemm bżonn anke ant il-Gran Mastru mmur. Sinjura, jien se nistudja l-każ tagħkom sewwa u se nibqa' nistudjah sakemm nasal niddeċiedi li ma parir għandi nagħtili l-qorti tal-premjijiet rigward il-beni ta' żewġek Pietru. Ja ħasra, Sur Notar. Żomm f'moħħok mhux lili ta' jew lill-ommu, imma lill-uliedu
Lill-uliedna. Għax jiena ma rridx nispiċċa nittallab barra biex ikolli biex nitmaħħom il daw it-tfal. Jaħasra sur notar. Nitolbok għejni. Fġiħilmu lejli hemm fis-sema jaħasra. Dun Anton, sur kappillan. Sur kappillan, għandna bżonn ninkellmuk. Oħti ma jistax ikun tibqa' tieħu ħsieb it-tfal blajnuna tagħna biss. Jekk hemm bżonn, noqogħdu nieqsa aħna biex nitimgħu lilhom imsieken. Iviva, imma xi tridu minn għandi? Għax Pietru għandu jieħu somma sew minn il-Kaptan Valentini. Issa ommu tittieħu kollox. Issejd li sur kappillan kif serrabbi l-uliedi mingħajr flus jien. Għal ħares ma jkunux naqra oħti Karmena u l-familja tiegħi li jgħinuni imsieken. Imma ommu kif daħlet fl-istorja. Għax ommu Rosa trid il-flus ukoll, għax qalet li aħna se nberbqu kollox. Ommu? Rosa, temmen sur kappillan. Ara vera mara ħażina ta' lesta li ċaħat lill-ulid bina minn trobbija xirqa minħabba r-reba tagħha. Ma kellix din l-impressjoni tas-Sinjora Stellini? Jekk tkellem in-notar jgħidlek hu li qed ngħidulek il-verità. X'qalilkom in-notar? Għalli li mhux każ faċli. Nitolbok sur kappillan ejna, għax mingħajr dawk il-flus u lidi se jbatu. Nitolbok kappillan. Ejna u l-bambin żgur ikun jafulek. Mela. Nikteb itra l-qorti tal-premijiet. U fiha ninfurmhom bis-sitwazzjoni finanzjarja mwerja tagħkom. U nirrakkomanda wkoll illi il-beni ta' żewġek jingħataw lilek biex inti bekk tkun tista' trabbi l-uliedkom sewwa. Il-bambin żgur ikun jafulek sur kappillan. Ara, illum kont beħsib ninsajjar żewġ tifnik milli ġabit li oħti Karmena u nġiblek biċtejn. Naħseb li tħobbu l-fenek bit-tew mhux hekk kappillan. Mela, u żgur nħobbu l-fenek bit-tew. Fenek bit-tew, mela, ħafna nħobbu l-fenek bit-tew ma għax qed ngħid imma il-perpetwa tiegħi ilha ma tagħmiluli. Però tiġix qabel ma tkun tmajt il-uliedek sew, għaliex huma jiġu l-ewwel. Tajjeb, fenek bit-tew. Mela narak il-lejla, bil-fenek. Bit-tew. Ħalli fidi kappillan. Wara li qrajt u flejt bir-reqqa l-każ kollu miġjub qudiemi bħala rappreżentant tal-ġustizzja u wara s-supplika indirizzata lili mill-kappillan il-Reverendu Antonio Muscat fej fiha għarrafni bis-sitwazzjoni ta' ulied Sinjur Pietro Sterlini, jiena wasalt għal din il-konklużjoni li se naqralkom. 43 skut għandhom jingħataw lis-Sinjura Vincenza Sterlini, mart il-benefikarju, biex tara li wliedu jitrabbew bl-aħjar mod possibbli. Il-benefikarju se jkollha taħt il-kontroll tagħha 5 skuti kif ukoll 2 bokkli ta' żraben tal-fidda li bina kien ordna u ħallas iżda qatt ma ġabar. Din id-deċiżjoni finali ta' din il-qorti. Ja mara ħażina. Titħol li hemm it-turufnat. Tippreferiħ skjav milli jkun għalmana u mawlidu. Ma s-Sinjora Margherita. U inċi trid? Li ulidu jbatu l-ġuħ dak li trid. Inti s-seħ nanna, inta qas jistħoqlok tkun nanna u m'għandekx tkun nanna fil-fatt. Ja ħadra. Tiġi ħaq fuqek, ħaq minn Alla, hija mxajtna. Nitlob lill-uffiċjal biex jiżgombra s-sala minn dawn in-nisa minnu fih. Issa, minnu fih. L-istorja hija waħda intriganti. Iżda minkejja dan kollu jibqgħu ċertu mistoqsijiet. Pietro Stellini kien jikteb ittri lill-ommu u lill-martu, iżda ma nafux hekk qatt xirnexxielu jerġa' jiġi lura Malta. Ma nafux hekk ommu jew martu qatt kitbulu lura. Li nafu żgur li ismu qatt ma kien fuq il-lista ta' baħħara li ġew lura Malta fi żminijiet ta' wara. U lanqas jinstab fuq il-lista ta' skjavi meħlusa mill-Konfraternità della Carità. Allora x'ġara minnu dan Pietro Stellini? Ma nafux. Min jaf forsi xi darba qatt jinstema' xi ħaġa? Forsi. Imma kif?
Kif kulħadd neżieni lili. Imma għaliex? U dak il-ġid kollu. Kif ħadd ma ta' kasi, kif jista' jkun? Nesewni lili. Nesewni.